Il-Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Kembre reagix għal-rapport fit Times fejn intqal li kienet ikun ikkwotat rapport tal-FIAU. Keith Kembre esprima sorpriża tiegħu li rapport tal-FIAU li allegatament kellen dwaru kien rapportat fit Times. Dan għax sallum laqat kien informatu lanqas marra f'dwar dan ir-rapport. Lanqas qatt ma kont mistoqsi minn xi uffiċjal tal-FIAU jew qatt ma kont mistoqsi biex nagħti xi informazzjoni għal Kembre. L-rimarka kif dan l-istadju mhux se jikkummenta fuq il-konklużjonijiet tar-rapport, għar li jerġa' jirreafferma li qatt ma rċieva flus li ma kellux dritt tal-jom, bekk ġa fixxejn allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Ma kien jagħmel ebda sens li nieħu sehem f'attivitajiet li jallega r-rapport billi nuża kont tal-bank personali u reġistrat f'ismi f'Malta, imbagħad nuża dak il-kont bi credit card li hija f'ismi b'fondi li huma magħrufa għall-awtoritajiet regolatorji kollha għal Kembre. Minnaħa l-oħra ninnota li żmien tal-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport sar f'nofs kampanja elettorali. Ir-rapport, il-metodi u l-istrateġiji li qed jitħadmu għandhom xamma partiġjana għal Kembre fl-istqarrija tiegħu.